Il-ġurnalista Defni Caruana Galizia ntażlet bħala l-persuna tas-sena tal-gazzetta influenti Italjana La Repubblika. Il-gazzetta saħansitra ġġib tpinġija tal-ġurnalista fil-faċċata u tiddedika wkoll editorjal dwar ir-raġunijiet għaliex Caruana Galizia intażlet bħala l-persuna tas-sena 2017. L-editorjal miktub mill-ġurnalist popolari Italjan Roberto Saviano jiddeskrivi lil Defni Caruana Galizia bħala ġurnalista li mhux biss kienet tirrappreżenta s-saħħa li jista' jkollha l-pinna, iżda wkoll bħala l-ġurnalista li ndunat li Malta qed issir ċentru għal ħasil tal-flus. La Repubblika anke ppubblika tweet li fih intqal li Defni kienet il-personifikazzjoni tas-saħħa tal-kelma u li kienet kapaċi triet lill-gvern u ġiel lil persuni fil-gvern jirriżenjaw. Defni bħal ninfa, karattru mill-mitoloġija Griga, tant kienet tħobb il-libertà li trasformat ruħha fi pjanta biex tiddefendiha. Item jgħid l-istess tweet. Wara li nqatlet fis-16 ta' Ottubru li għadda, il-ġurnalista Defni Caruana Galizia ngħatat numru kbir ta' rikonoxximenti għal ħidma ġurnalistika tagħha, fosthom rikonoxximenti mill-Ġermanja u mill-Iżvezja, fost oħrajn. B'mod uffiċjali, Malta għadha ma rrikonoxxitx il-ħidma ta' Defni Caruana Galizia.